Il-Gvern kompla fuq inizjattiva li kienet bdiet minn Gvern Nazzjonalista l-Scrap It Scheme fejn se jkunu investiti 3.5 miljun euro. Din l-iskema qed issir biex dawk il-vetturi li huma antiki u li l-aktar inizzu jiġu limitati u mnaqsa u jkun hemm għajnuna biex jinxtraw vetturi jew mezzi ta' trasport li jnitsu anqas. Skema partikolari li taqa' taħt din il-kappa hija lotja ta' 900 euro meta tiskreppja vettura u ddaħħal oħra li ma tniġġiex. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Jimborġ qal li fid-dawl tal-imxija tal-coronavirus naqsu għal 50,000 il-persuni li qed jagħmlu użu mit-trasport pubbliku fil-waqt li jittama li la darba jaddi kollox dan in-numru jiżdied. Intant din kienet okkażjoni oħra fejn il-Gvern għażel li jaħrab mill-ġurnalisti u juża xandira live fuq Facebook biex jagħmel konferenza xi ħaġa li saret prassi mill-Gvern fl-aħħar jiem. Anke biex fakkar l-ewwel mitjum tiegħu bħala Prim Ministru Robert Abela mill-xandira fuq l-internet mingħajr id-domandi tal-medja.